Investiment barrani ġdid qed jwassal aħbar pożittiva għall-ekonomija Maltija hekk kif ġie ffirmat ftehim importanti li mhux biss se jassigura l-impjiegi eżistenti f'kumpanija lokali li spiċċat bi problemi finanzjarji, iżda wkoll joħloq opportunitajiet ġodda ta' xogħol ta' kwalità f'pajjiżna. Fis-Safi Aviation Park l-4 wara nofsinhar, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri ħabbar li wara interventi mill-Gvern Malti, il-kumpanija ġganteska Amerikana International Aerospace Coating (IAC) issa se tieħu f'idejha l-operat sħiħ tal-kumpanija Aviation Cosmetics li spiċċat f'diffikultajiet serji u fl-aħħar xhur naqset milli tħallas lill-ħaddiema tagħha fil-ħin. IAC hi kumpanija speċjalizzata fiż-żebba tal-ajruplani u hi meqjusa bħala waħda mill-akbar operaturi fid-dinja, tant li topera d-design faċilità fl-Istati Uniti u l-Ewropa b'madwar 1200 impjegat u medja ta' 700 proġett kull sena. Għaldaqstant, l-investiment tagħha f'pajjiżna qed jitqies bħala pass strateġiku importanti biex Malta tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha fl-industrija tal-avjazzjoni. Bħala parti mill-ftehim, il-kumpanija se żżomm l-impjegati kollha li kellha Aviation Cosmetics li issa għandhom rashom mistrieħa wara perjodu diffiċli għalihom fl-ewwel xhur ta' din is-sena. Wara li intervjenit ukoll it-taqsima marittima u avjazzjoni tal-General Workers Union biex tiddefendi d-drittijiet tagħhom, il-Gvern permezz tal-Ministru Xkembri wiegħed li se jagħmel l-almu tiegħu biex jisolvi s-sitwazzjoni. Minn barra hekk, bil-ftehim milħuq mal-kumpanija Amerikana, issa hu mistenni li l-ħaddiema jiżdiedu b'mod konkret minn 58 għal madwar 90 persuna. Waqt li f-firmar tal-ftehim, il-Ministru Xkembri saħaq li dan hu mument fejn il-ħidma tal-Gvern titkejjel tassew u sostna li l-impenn tiegħu mill-bidu kien wieħed ċar, jiġifieri li l-ħaddiema ma jitħallewx waħedhom. U enfasizza li dan l-investiment barrani dirett mhux biss juri fiduċja f'pajjiżna, iżda għandu wkoll il-potenzjal li jattira linji tal-ajru ġodda u attività ekonomika addizzjonali u opportunitajiet aħjar ta' xogħol. Jien għamilt weda ċara l-ħaddiema. L-ewwel nett li jitħallsu l-pagi tagħhom li ma kinux qegħdin jitħallsu minn Jannar ta' din is-sena, u wkoll li naraw kif inġibu investiment ieħor ħalli nassiguraw il-futur serħan il-moħħ dawn il-ħaddiema. U din il-kelma żammejta. Il-pagi tħallsu minn flus tal-operatur, mhux minn flus il-Gvern. U wkoll ġibna l-ikbar operatur, IAC, f'dan is-settur sabiex mhux biss jieħu l-operat u allura l-ħaddiema kollha, is-60 persuna, iżda ħajkun qed jinvesti iktar sabiex iżid il-ħaddiema għal design. Il-kap eżekuttiv tal-International Aerospace Coating, Martin O'Connell, iddeskriva dan il-pass bħala wieħed sinifikanti għall-kumpanija li qed tespandi l-operat tagħha lejn Malta. Insista li Malta għandha rwol strateġiku fil-pjani ta' tkabbir tagħhom u se tkun punt ċentrali fi żmien li ġej. We've always been looking at Malta and been very curious and interested because we always felt that this was quite a strategically positioned location geographically and would tick the boxes for many of our customer sets. So the opportunity to take on the lease here and commence operations was very, very attractive for us, and we're very excited about coming here. Dan l-investiment u konformi wkoll mal-Viżjoni Malta 2050 li tħabbret fl-aħħar ġimgħat biex jkompli jsaħħaħ l-impenn ta' pajjiżna lejn tkabbir ekonomiku sostenibbli u ta' kwalità.